Il-ħadd wara nofsinhar infetħu 3 flyovers ġodda fil-proġett tal-Junction tal-Marsa. Dawn issa se jfaċilitaw l-ivvjaġġar bejn triq Aldomoro fil-Marsa u vjal Santa Lucia, bejn Santa Lucia u triq Giuseppe Garibaldi u bejn Ħalluqa u l-Gudja. Dan l-istazzjon tkellem mal-perit Rejfil Abdilla mumenti qabel infetħu l-flyovers għal-ħabta ta' 3:30 sa wara nofsinhar u spjega d-differenza li se jġibu magħhom dawn il-karreġġati mill-ivvjaġġar li kien isir sa issa. Sissa dejjem għedna li il-flyovers kienu qed jintużaw b'mod kontra id-direzzjoni permanenti tagħhom, hekk kif ħaniftħu daw ħankun qed nużawhom fil-pożizzjoni finali tagħhom. Għalhekk nappellaw il-ħaddiema biex is-sewwieqa biex isuqu fuq il-karreġġata ta' ġewwa kemm jista' jkun meta jkunu sejrin għal Vier Circle boffa ħalli ma jkunx hemm sim ta' karreġġati għal xejn. Min ikun sejjer lejn Santa Lucia jista' jżomm f'tan-nofs u min ikun sejjer lejn Triq Garibaldi ħajkun qiegħed fuq il-karreġġata ta' barranet. F'intervent li jagħmel waqt attività politika l-ħadd filgħodu, il-Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali Ian Borch fakkar li Gvern Laburista dejjem sema l-karba ta' residenti tan-nofsinhar ta' Malta. Għal 20 ta' snin kienu jgħidu hemm bżonn isir xi ħaġa qudiem iċ-ċimiterju. Hemm bżonn naraw x'se nagħmlu. F'97 Gvern Laburista kien għamel traffic lights. Kien jaf li dawk huma miżuri temporanji servew għal ħafna snin. U kellu jkun jerġa' Gvern Laburista illi jiftaħ dan il-kurutur daqsant importanti għan-nies tas-Sawt sabiex ikunu jistgħu jivvjaġġaw lejn djarhom il-post tax-xogħol, il-postijiet tad-divertiment tagħhom bl-inqas inkonvenjent possibbli. Intant, wara l-ftuħ ta' 3 flyovers il-ġodda, il-Perit Abdilla qal li jonqos biss l-aħħar ftit ġimgħat xogħol biex il-flyovers kollha tal-ikbar proġett infrastrutturali fin-naħa isfel ta' Malta jinfetħu kollha u jkomplu jiffaċilitaw l-ivvjaġġar fin-nofsinhar tal-pajjiż. Ħankunu qegħdin nagħlqu l-flyovers li kellna miftuħin s'issa. Dafadilhom xi xogħlijiet żgħar bħal l-aħħar saf ta' asfalt anke l-expansion joints, ħankunu qegħdin naħdmu fuq dawk l-affarijiet biex imbagħad inkunu nistgħu niftħu il-flyovers kollha.